Taxxa ekwa li ma tiddiskriminax hija xi ħaġa li l-Kamra tan-Negozji Żgħar u Medji ilha tisħaq dwarha. Sostniet dan Abigail Mamo, kap eżekuttiv tal-Kamra tal-SMEs, waqt intervista li xandret fil-programm Net Live. Ma jistax ikun il-negozji Maltin jibqgħu jiġu trattati qishom ta' klassi inqas minn dawk barranin. Bażikament Malta għandna sistema fejn kull tip ta' negozju li jiftaħ Malta dan għandu sistema ta' taxxa attrajenti immens li fejn negozji oħra jħallsu 35% daw fl-aħħar mill-aħħar in-negozji barranin jispiċċaw jħallsu 5% biss. Abigail Mamo qalet li din ma toġġ biss biex tattira investimenti kbar, iżda tapplika wkoll għal negozju żgħir bħal ristorant li jekk ikollu sidien barranin dan igawdi vantaġġ fiskali sostanzjali meta qabbel ma' ristorant li għandu sidien Maltin. Qalet li fil-waqt li hemm bżonn dawn l-inċentivi biex tattira ċertu kumpaniji u industri, dawn l-inċentivi m'għandhomx jibqgħu japplikaw foqsma fejn diġà hemm preżenza sostanzjali ta' investiment lokali. Aħna nemmnu li Malta għandha tirranġa din is-sistema ta' tassazzjoni avolja naqblu li Malta għandha bżonn ċertu miżuri fiskali biex nattiraw ċertu negozji li kieku mhux għal dawn il-miżuri fiskali Malta mhix se jkollha dawn in-negozji u mhux se jirnexxilha tattirhom, in-negozji l-oħra li diġà għandna biżżejjed minnhom ma nistgħux inpoġġuhom żvantaġġ b'dan il-mod u allura din għandha tiġi korreġuta mill-aktar fis possibbli. It-tassazzjoni hija xi ħaġa ċentrali fl-operat tan-negozju. Din hija importanti waqt żminijiet diffiċli iżda issa qed tassum importanza kruċjali f'dawn iż-żminijiet ta' inċertezza li waslet magħha il-pandemija. Bid-dokument li ġie mniedi aktar kmieni din il-ġimgħa, il-Partit Nazzjonalista jipproponi li t-tassazzjoni fuq ċertu negozji tkun aktar ġusta u ma tibqax tkun ta' żvantaġġ għal negozji b'investiment Malti.